Fil-blog tiegħu id-deputat Franco De Bono qal li waqt li xi wħud bħalissa qed igawdu l-btajjel tagħhom oħrajn qed jissiltu biex ilaħqu mal-kontijiet kattivi u inumani tad-dawl u l-ilma. De Bono jgħid li dawn il-kontijiet ilhom għal dawn l-aħħar snin ikunu ta' pis fuq il-familji Maltin u Għawċin u dan kollu ġara t-tort tal-Ministru Ostingat illi De Bono jsejjaħlu bħala il-bully. Jgħid li huwa flimkien ma' oħrajn oġġezzjoni fil-Grupp Parlamentari Nazzjonalista kontra iż-żidiet kattivi fil-kontijiet tad-dawl u l-ilma għaliex dawn il-kontijiet qed nikissru lill-familji u jġibuhom għal kub tiegħhom. Kont spjegajt lill-grupp parlamentari li l-poplu mhux se jifhem dawn iż-żidiet meta l-prezz taż-żejt kienet jorħos, ikompli De Bono. Iżda wieħed jista' jimmaġina x'kienet ir-reazzjoni ta' Ostingat il-bully. Għal Franco De Bono iż-żidiet fil-kontijiet m'għandhomx jaqsmu ma' żieda fil-prezz taż-żejt, iżda huma riżultat tal-inkompetenza u tmexxija ħażina jekk mhux ukoll l-abbużi fil-qasam tal-enerġija f'pajjiżna fl-aħħar snin. Għalhekk jisħaq li għandhom iħallsu dawk li huma responsabbli u mhux il-poplu Malti Għawċi li huwa innoċenti. Hawnhekk De Bono wissal jekk il-pis tal-kontijiet mhux se jitneħħa minn fuq il-familji Maltin u Għawċin, il-Gvern se jkun riesaq lejn problemi kbar fil-budget li jmiss. Qal li għall-budget huwa għandu idejat validi illi jistgħu jagħmlu tajjeb għal dawk li sejjaħ bħala atroċitajiet illi twettqu fuq il-familji Maltin u Għawċin mill-bullies illi jħossu li ħadd ma jista' għalihom. Franco De Bono saħaq li l-bullies m'għandhomx post fil-politika waqt li jiddikjara illi huma dawn il-bullies illi ġabu l-pajjiż fis-sitwazzjoni ta' inkwiet illi jinsab fiha. De Bono għalaq billi qal li l-bullies jfissru nkwiet u magħhom iġibu iktar bullies.